Għall-ewwel darba id-djar tal-anzjani se jkunu attrezzati bis-safes. Fid-djar tal-anzjani tal-Furjana, is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva Anthony Aġuz De Celis nieda proġett pilota sabiex tkompli tissaħħaħ is-sigurtà fid-djar residenzjali tal-anzjani. Apparti li dan il-proġett jinvolvi l-introduzzjoni tal-użu ta' safes fil-kmamar tal-anzjani, se jiżdiedu il-kameras ta' sigurtà fl-ispazju pubbliku ta' din id-dar residenzjali. B'dan il-proġett, ir-residenti f'din id-dar se jkollhom l-għażla li jibdew jagħmlu użu minn safe għall-użu personali tagħhom sabiex iżommu numru żgħar ta' flus u oġġetti personali. Kien il-Kumitat tal-Welfare li ra li dan il-proġett jiġi implementat u jsarraħ ras l-anzjani tagħna. U allura qegħdin inserħu ras l-anzjani tagħna li l-homes tagħhom ġejjin iktar siguri. U qed inserħu ras ukoll il-maħbubin tagħhom li l-ġenituri tagħhom jew it-tzijiet tagħhom li qegħdin f'dawn il-homes jistgħu jgħixu kwalità ta' ħajja għolja kif kienu jgħixu meta kienu fl-irħula u fl-bliet tagħna. Sabiex jagħmlu użu minn dan is-sejf, ir-residenti jistgħu jimlew applikazzjoni u jiġi installat sejf fil-kamra tagħhom. F'każ li l-anzjani jkollhom diffikultà, dawn se jkollhom tabella mwaħla mal-istess sejf sabiex iċemplu l-persuna responsabbli minn dawn is-sejfs. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.